Diversi għaqdiet ambjentali insabu rrabjati għad-deċiżjoni bil-moħbi li ħal gvern illi iċaqlaq fondi tal-Unjoni Ewropea mill-elettrifikazzjoni tal-karozzi tal-linja, deċiżjoni li ma kienitx komunikata jew approvata mill-Kummissjoni Ewropea. Dan il-każ kien ġie żvelat mill-Partit Nazzjonalista fix-xhur li għaddew wara li l-Gvern rema investiment ta' 34 miljun euro fondi tal-Unjoni Ewropea f'karozzi tal-linja ġodda li ma jniġsux. Dan apparti li se jkunu qed jintilfu wkoll 7 miljuni f'fondi Ewropea charging stations tal-istess vetturi u 50 miljun oħra f'investiment mill-privat biex ikollna arja iżjed nadifa. Issa l-NGOs ambjentali, Friends of the Earth Malta, Graffiti u Rota qed iħeġġu lin-nies jiffirmaw il-petizzjoni parlamentari biex jitolbu diskussjoni demokratika fuq iċ-ċaqliq propost tal-fondi pubbliċi mit-trasport pubbliku għal dak privat. L-għaqdiet jinsabu mħasba sew dwar it-tibdil propost fl-użu tal-finanzjament. Dan għaliex il-karozzi tal-linja moderni u elettriċi jistgħu jieħdu post il-karozzi tal-linja l-aktar antiki li qed jaħdmu bid-diesel u li se jibqgħu parti mill-flotta ta' trasport pubbliku. Apparti minn hekk l-NGOs jinsabu mħasba dwar l-intenzjonijiet veri ta' din il-bidla proposta fil-finanzjament u għalhekk stiednu lil kulħadd biex jiffirma il-petizzjoni parlamentari li nfetħet.